sew. Ir-regoli fil-ħajja kull-jum kull-ħin jiswew. Sew jekk sinjal fit-toroq fil-għoli jew mal-art. Avviż xi post li nżuru karattru tkun sawwar. Jgħidulek li l-poplu jagħmel il-liwa li ngħidu jsir regola minnu fih. Naslu rridu f'punt fejn mhux kollox jgħaddi u ntelfu l-liwa mill-lulur u l-ġid. Għal f'kull lingwa oħra tagħna mhux kull ma ngħidu jgħod. Ktieb tafel u snin oħdu tajt x'taħħal lingwa tħodd u f'tarf tal-kliem hemm li trid bħaddej fil-kelma font. Tlissin ġdid li trab qawwa lissin għatem ħalbon. Jgħidulek li l-poplu jagħmel il-liwa li ngħidu jsir regola minnu fih. Naslu rridu f'punt fejn mhux kollox jgħaddi u ntelfu l-lingwa mill-lulur u l-ġid. Kliem bħal-leneb frawli l-arinċu mandoli mal-kollettiv jitqisu bekk tajjeb mhux tajbin. Jgħidulek li l-poplu jagħmel il-liwa li ngħidu jsir regola minnu fih. Naslu rridu f'punt fejn mhux kollox jgħaddi u ntelfu l-lingwa mill-lulur u l-ġid. Grazie.